Raġel ta' 47 sena li jgħix is-Swatar inżamm arrestat wara li tressaq il-qorti akkużat li kellu droga eroina fil-possess tiegħu. Huwa tressaq ukoll b'akkużi ta' ħasil ta' flus li kiser kundizzjonijiet ta' sentenza sospiża u li huwa riċediv. Ir-raġel wieġeb mhux ħati. Jidher li l-pulizija kienet irċiviet informazzjoni anonima dwar traffikar ta' droga u l-ħamis kienet għaddejja ħidma ta' monitoraġġ fuq dan ir-raġel. Fil-qorti ġie spjegat kif l-akkużat irreżista l-arrest u rema droga mal-art, meta f'dak il-ħin kienet nieżla tant li s-sustanza allegatament spiċċat fi spral li hemm f'din it-triq. Id-difiża mmexxija mill-avukat Matthew Xwiereb talbet għal ħelsien mill-arrest bil-prosekuzzjoni oġġezzjonat għal din it-talba minħabba n-natura tal-akkużi u minħabba li għaddejja investigazzjoni dwar ħasil ta' flus u li fiha hemm persuni li jridu jiġdu. Skont il-medja Kanadiża, 64 karozza lussuża li kienu konfiskati mid-dwana Maltija ġew irritornati l-Kanada. Il-karozzi jidher li kienu nsterqu waqt li kienu pparkjati mal-ġenb ta' djar li jinsabu f'żona partikolari ta' Toronto. Il-karozzi kienu stmati li jiswew $3.5 miljun bil-Pulizija Kanadiża identifikat grupp kriminali li kien qed jisraq vetturi lussużi. Dwar dan il-każ il-Pulizija Kanadiża resqet il-qorti 18 persuna li bejniethom kienu mixlijin b'serq u traffikar ta' vetturi. B'kollox kienu 130 il-karozzi misruqa.